Merħba l-vlog ieħor, illum qegħdin hawnhekk fil-Kottonera fejn ħankunu qed ninżlu jisu għandna jisu daq solar abseiling biex inkunu qed nilħqu dan l-imbniet madwar 150 sena ilu fl-1870 propjament, twil jisu kważi 800 metru. Ibqgħu magħna ħalli nkun qed nurukom ukoll filmati minn dawn minn din il-mina tista' tgħid esklusiva għax ma jidhirlix li jekk qatt rajt filmati minn ġo fiha di. Hemmhekk. Għamilna l-harness, ilbisna l-helmet, l-ingwanti, ħanizlu bil-mod. Nell-anġlu nizil. Ħanizlu dil-bicċa, m'għandniex ħafna li hawnhekk, imma għammet taraw is-safety hija dejjem priorità lina. U dejjem naraw li qabel ninżlu laqas jekk ikun solar bħal dan. Nkunu qegħdin l-iktar mod sikur u safe. Mela, aħna nżilna hawnhekk ġo din il-biċċa, tajjeb ngħidu li jiena nżilt minn parti oħra ta' din it-tunnel, jiġifieri hawn tunnel bokka baxxa hawnhekk ara. Nkunu qed ngħaddu minnha u nidħlu bil-mod biex nilħqu t-tunnel il-kbira. Peress li għadha kif għamlet ftit tax-xita hawnhekk, tajjeb ngħidu li dawn huma tunnels li jwasslu l-ilma sa għajn dwieli. Jiġifieri għalhekk ħansibu ftit tabtajn kif qed taraw għandi hawnhekk il-pier qudiemi. Nirridu attenti minn fejn għaddu. Għan konu kollha hawnhekk insibu din il-biċċa oħra. Minn fejn hawnhekk ukoll niżlu Pier u Vince. Jiena konna iktar forsi differenti, avventurus ma nafx imma nżilt minn naħa l-oħra biex niġi mill-ewwel fit-tunnel iż-żgħira biex niftehmu. Jekk qegħdin taraw tajjeb ara. Hawnhekk ma ħajt jidher li ma' żmien kien hawn taraġġ li jagħti aċċess għal matriq. Jidher li ovvjament inqata' jew waqa' ma' żmien. Ibqgħu magħna nkunu nidħlu issa ġottan il-kbira. Infakkarkom li ndiem inbniet bejn l-1870 u l-1871, jiġifieri jgħalqu 150 sena dawn it-tunnels li huma l-użu ewlieni tagħhom huma li jwasslu l-ilma sa għajn dwieli. Hawnhekk tara l-ewwel daqqatajn taraw xi affarijiet li jew inġarru bl-ilma hawn dan qisu DVD hawnhekk. Xi VHS naħseb da jew xi satellite. Għandna xi affarijiet ukoll ara. Però kemm huma sbieħ. Jista' jkolli jew inġarru bl-ilma jew xi ħadd ramihom hawnhekk hawn dal-pupu wkoll ara. Mela ħankunu qed nidħlu issa t-tunnel. Mela kif qed taraw issa jibda jaqaf ftit tadlam għax ovvjament iktar ma nidħlu l-ġewwa iktar ħansibu id-dawl naturali jibda jonqos u jibda jiżdied ovvjament irridu nżidu d-dawl in-naħa tagħna. Bħala għali jisu għandek dawk il-2 metri u nofs. Ġifieri timxi tajjeb fih hawn ħafna tajn. Reċenti għamlet ukoll ftit tax-xita. U jidher li hawn kollha wara xi ġebel li ġie ddepożitat hawnhekk u ma rnexxilux l-ilma jġorru. Bħala features fil-nieda li mkaffer bil-baħun hawnhekk ara, jekk taraw ftit nitfilkom naqra dan id-daqqiet tal-baħun. Dan tħaffer fi żmien l-Ingliżi, kif għedtilkom għandu madwar 150 sena daqq dis-sena. Fejn mbagħad is-saqaf taraw minnu ġol-blat, taraw anke l-konsenturi tal-blat. Mela nkomplu għaddejjem ġeżiċċ hawnhekk. Hawnhekk jidher li hawn number plate ara ta' karozza.
Xi dik ta' fan naħseb, botta l-birra. Min jafta min ida n-number plate. Min fejġej, u ftit tal-ilma. Mela kif qed taraw quddiem jara hemm dak in-naqra dawl. Il-qiegħ dak huma Pier u Vince, ara kemm awtul biex tieħdu naqra dejja wkoll ta' kemm huma twal dan it-tunnels. Jisu forsi qegħdin dawk it-30 metru bħalissa dejjem noqrob lejhom. Għax ħarbu li jiġru naqra quddiem, Ibqgħu magħna, dejjem nħeġġixkom biex tagħmlu subscribe, like u anke comments fuq il-vlogs tagħna. U hawnhekk ara jidher li sibna dan ix-xaft enormi li jibqa' tiela minn jaf kemm insular hawnhekk, Issa jew kienu jużawh biex jitellgħu forsi l-ilma minn hawn min jaf jew għall-arja meta kienet titħaffet jew niżlu xi għodda ma tistax tgħid eżatt. Imma barra hemm fuq ara. Nassumi jew 10 solari naħseb hawn jew 8. Ma nafx qed nesaġera, ma tantx naf nikkalkula jien. Hawnhekk sibna number plate ieħor, nassumi daw jinġarru bl-ilma, ma naħsibx li xi ħadd qalagħhom u tefagħhom hawn. Jew daħal bil-karozza u ġew ħanajdu hekk, jiġifieri x'taħseb? Naħseb l-ilma di hawnhekk jiena darba witness jgħidu hawnhekk hawn l-ilma li jagħmel qabel dik il-mina fejn nżilna hija tal-biża' li rajt karozza bl-ilma jitlala fuq is-saqaf. Jiġifieri bl-ilma li jkun hawn għaxtilhom in-number plate group. U minn hawn isibu ruhom jiġru hawnhekk sew. Mela nkomplu biċ-ċoħra l-qudiem. Issa jidher li dit-tunnel hawnhekk ara ħaddur tista' tgħid kważi 90 degrees. Immaġina l-ilma jiġi bis-saħħa minn hemm minn warajna u jibqa' dieħel hawnhekk kif idur. Mela araw kif qedtilkom dawn il-biċċiet ara nieqsa minn ġol-blat, nassumi li jew waqgħu weħedhom jew ħadhom l-ilma, is-saħħa tal-ilma. Kif għedna minn hemmhekk jgħaddi ħafna ilma minn ġo triq li mbagħad jisib id-direzzjoni tiegħu tista' tgħid baħra hawnhekk. Mela hawnhekk jidher li għandna xaft ieħor ara. Araw l-għoli u l-preċiżjoni tiegħu kif inhu mqatta'. Araw kif qedtilkom dawn ix-xuq ġol-blat, interessanti kif iffurmati, Jisib maħra l-blat dajja u jaqa'. Nassumi li jew jinżel l-ilma minn fuq hawnhekk jew il-pressa tal-ilma tkun ħadithom mal-ħin, jiġifieri ma naħsibx li jaqgħu weħedhom u mbagħad jinġar l-ilma. Nagħmel naqra dawl biex inkun nara l-oħra fejn nimxi għax hawnhekk jiżloq ftit ukoll, ġifieri jekk tiġu hawnhekk. Kif qedtilkom iktar kmieni noqogħdu naqra attenti fejn tilbsu. Għax jisu bejniena, fejja l-ilma ovvjament jiforma li bisa bejniena u toqgħod naqra attent li ma toħodx xi waħda bil-vojt. Għandi l-pjera hawnhekk u l-Vince quddiemi il-ħatta u issa l-ewwel qata' nara. Ara Pier u Vince hawnhekk qegħdin markaw dawn it-toqob li huma mas-saqaf li jista' jkun li kienu jissapportjaw forsi xi trafetti u wara wkoll it-tiċrita tal-baqquna. Ġifieri dan huwa xhieda li dan tħaffel kollu b'idejna hawnhekk. Immaġinaw kemm il-daqqa tittali biex tagħmel dawk din il-ħofra mina enormi, ġifieri minn 100 metru mix-xajta. Araw ukoll dawn l-istalaktajt, ħanitfin naqra d-dawl ta' rasi, ara. Hawn dan l-istalaktajt jidher li jkoll hemm xi ilma magħhom. Ftit hawnhekk ukoll ara.
Mela, hawnhekk. Ara, hawnhekk hawn feature interessanti. Jola ftit is-saqaf jisu daqs metru metru u nofs. U anke l-għamla tal-ġebla tinbidel franka. Ara ftit. U x'pier jisu anke l-ħata tiegħu iktar jisa lixxa. Forsi ħafru dalu li mbagħad kif ġew hawn jistgħu li hemmhekk għax qed taraħ minn hawn l-isfel ara l-ġebel jinbidel ara. Forsi ta' żonqor. U ddeċidew li jagħmlu ħiżar. Interessanti. U hawnhekk ara dawk li semma Vince jibqgħu għaddejjin kważi ta' dil-biċċa tal-inqas. Fil-bidu ma notajnijiex, imma dil-biċċa kollha ra. Daqqa fejda qisu kull dawk il-3 kwarti ta' metru. Issib dik id-daqqa toqba ġalħajt. Kien jagħmlu, Anġlu, kien jagħmlu is-support sakemm ma ħafru forsi biex Jista' jkun biex ma jikrollax is-saqaf fuqhom. Għax hekk jisu minn naħa l-oħra dawn. Għax eżatt, qegħdin parallel ma' xulxin biex jaqsmu minn naħa l-oħra. Forsi kienu jagħmlu xi njami jew hekk dak iż-żmien. Mela, għaddejjin ftit hawnhekk issa ħirġin dejjem il-barra, qed noqorbu wkoll lejn il-bokka u ftit ilma wkoll ara. Hawnhekk il-features inbidlu kważi kompletament anke l-ħajt ara. Ġew l-iktar tidher radba, il-fatt farfar iktar. X'taħsbu Pier u Vince fuq din il-mina? Għalkemm ma fiex daqshekk qisu features bħal forsi ta' il-soħna li dħalna. Xort hemm il-history u l-ikbar ħaġa hija għalfejn biniet għax jgħidu ħafna affarijiet. Għax hekk kien għall-ilma biss għalfejn jagħmlu dak it-taraġ hemm. Jista' jkun jiena għaltant nibda jista' jkun li minn hawn kien secret passage biex jidħlu minn wara s-sur u joħorġu. Għax hawn wara s-sur jiġu. Jista' jkun iva li dawn forsi kif qed tgħid inti forsi kien xi proġett li kien ħajkun qed jamalgama mal-sur tal-kottonera li mbagħad forsi ġie abbandonat u ddevjat biex jagħmel xogħol differenti. Mela kif qed taraw hawnhekk id-dawl issa naturali qegħdin iktar qrib tiegħu allura dak ifisser li wasalna fit-tarf ta' din il-mina. Kif qedtilkom twila bejn wieħed u ieħor jisu daqs 700 jew 800 metru. Ġifieri mhix ftit laqqas għandna mexjin vera aħna noqogħdu nieqfu nieħdu l-filmati u hekk, però hawnhekk wasalna wkoll fit-tmiem ta' din il-mina. Mela, riġna minn di l-ewwel tunnel hawnhekk li kienet kif qedtilkom twila kważi 800 meters minn 100 metru, issa għandna biċċa baqa' biċċa tunnel oħra l qudiem il-xaqliba l-oħra fejn ħankunu wkoll qed induruha u niskopruha wkoll naraw ftit hemmhekk ukoll x'hemm. Tajjeb ngħidu li dawn jgħaddu minn dan it-tunnel jgħaddi minn taħt żewġ widien li huma wid blandun u mbagħad jispiċċa fajn dwieli. Nispera li qegħdin tieħdu pjaċir. Għaddu wkoll din biċċa. Hawnhekk ħriġna biċċa bla saqaf ukoll, min jaf jekk din kienx ma' żmien imħaffra u msaqfa wkoll, ma nafux. Ġifieri jekk forsi jew xatt li jista' jtina x'informazzjoni jgħinna wkoll. Mela nkunu qed nidħlu issa dil-parti l-oħra hawnhekk li tidher li nbniet ukoll riċenti. Anke n-natura hawnhekk ara taqbad tista' tgħid tagħmel xogħla. Mela jidher li hawn xadba hawnhekk ukoll ara. Jista' jkun ukoll li ma' żmien xi darba forsi kien magħluq jew blokkjat, però aħna la miftuħ nidħlu. Rridu noqogħdu attenti wkoll ftit hawnhekk fejn irfsu għax hawn l-art tidher naqra sfrondata ħanixelu ftit id-dawl ukoll. Mela di tidher li hija mħaffra riċenti. Hawn ħafna tajn. Ħafna attenti. Fejn irbsu hawnhekk. Vincent jgħidilna li hawn ħafna ilma hawnhekk. Biċċiet tal-ġebel. Il-biċċa ntibbaqqa ma nafx kif għadha fier. Kif għaddejt Kif għaddejt? Mela.
Dejna nara dak l-ostaklu wkoll tal-ilma. Mela wasalna fl-aħħar biċċa kif qed taraw hawnhekk mibnija ħafna riċenti l-ġebla tal-Franka, l-Konkos, is-Saqaf. U hawnhekk wasalna f'dik li hija ma jidhirx li hawn iktar fejn tmur sakemm ma taqbis sal-isfel. Ġifieri mhuwiex imma rekomandat li tinżel ovvjament hawnhekk. Ġejna fit-tmiem vlog ieħor illum flimkien miegħi kelli lil Pier u lil Vince, nirringrazzjahom ukoll tal-kumpanija kemm nistgħu aħna nagħmlu l-avventuri flimkien. Sfortunatament mhux dejjem inkunu nistgħu, però llum konna t-tim full. Konna f'dawn it-tunnels hawnhekk minn naħa ta' spiċċajna naħa ta' Indweli, dawn imorru lura 150 sena kif qedtilkom. Nispera li jogħġbitkom, inħeġġitkom tagħmlu subscribe, like u tikkommentaw fuq iċ-channel sana tlieta għalli jmiss. Bye bye.